Pulizija off-duty kien strumentali biex jiġi arrestat żagħżugħ ta' 20 sena u resident il-Kalkara suspettat li kien qed jitraffika droga. Dan il-każ seħ nhar il-ġimgħa l-5 tal-4 nieqes kwart ta' wara nofsinhar, meta l-pulizija talab l-assistenza tal-kollegi tiegħu wara li kien lemaħ raġel suspettuż fi triq il-Kanun Santa Venera. Ir-raġel ġie mwaqaf mill-pulizija fi triq is-Salib il-Marsa u minn tfittxija li saret fil-vettura instabu ammont ta' pirm li suspettati ecstasy, boros b'sustanza suspettata ħaxixa tal-kannabis u qratas b'sustanza suspettata kokaina, pont tal-ħadid, xafra u oġġetti oħra relatati ma' traffikar ta' droga. Huwa tressaq il-qorti l-ħadd filgħodu quddiem il-Maġistrat Dr. Jean-Paul Grech u wieġeb mhux ħati għall-akkużi miġjuba kontrih. Wara li semet is-sottomissjonijiet il-qorti laqgħet it-talba għal ħelsien mill-arrest fuq diversi kundizzjonijiet.